Il-Gvern se jiddiskuti mal-imsieħba soċjali dwar il-possibilità ta' emendi fil-liġijiet dwar l-impjiegi biex jabbozza qafas leġislattiv li jaħseb għal ħtiġijiet tal-impjiegi tal-lum u ta' għada. Għal dan il-Ministru Carmelo Abela waqt li kien qed jieħu sehem f'webinar organizzat mill-Kamra għall-Intrapriżi Żgħar u Medji dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol u r-regolamenti waqt l-imxija tal-COVID-19. Il-Ministru Carmelo Abela appella lil kull min iħaddem sabiex jifhmu aħjar is-sitwazzjoni, itaffu l-biżgħat u jsibu soluzzjonijiet alternattivi fejn meħtieġ. L-importanti huwa li ħadd ma jieħu liġi bidejh, la min iħaddem u laqqas il-ħaddiema li naħdmu flimkien inżommu komunikazzjoni għaddejja anki bejn min iħaddem u l-ħaddiema tagħhom, però wkoll mad-dipartiment li jirregola x-xogħol. U importanti li naħdmu flimkien għax huwa żmien diffiċli għal kulħadd, qatt ma ddejna bħalu, allura l-affarijiet jinbidlu anki minn ħin għal ieħor skont iċ-ċirkustanzi li nkunu għaddejjin minnhom, però jekk naħdmu flimkien noħorġu minnha fl-iqsar żmien possibbli u noħorġu aħjar. Il-Ministru Abela qal li l-biża' mhix raġuni legalment valida sabiex dawk l-impjegati f'postijiet tax-xogħol li qed jerġgħu jinfetħu ma jmorrux għax-xogħol, iżda enfasizza li min iħaddem huwa obbligat li jipprovdi l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru kkonferma li l-Gvern se jkompli jipprovdi għajnuna finanzjarja filwaqt li appella lil dawk kollha li jħaddmu biex jagħmlu sforz u jagħtu l-minimu tal-400 € miżjuda ma' 800 € li qed jagħti l-Gvern kif miftiem bejn l-imsieħba soċjali. Min-naħa tagħha id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjiegi Diane Vella Muscat qalet li kull permess mogħti għal tnaqqis temporanju fil-kundizzjonijiet tax-xogħol għandu jkun ta' 4 ġimgħat u wara dan il-perjodu għandha tintalab ir-reviżjoni tiegħu. Hija appellat lil min iħaddem biex juża l-helpline 1576 fejn spetturi mħarġa jkunu jistgħu jgħinu u jmexxu lil min iħaddem matul il-proċess kollu. Il-President tal-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji Paul Abela irringrazzja l-Ministru Abela tal-ħidma kbira li saret mill-Ministeru u lid-Direttur Ġenerali Vella Muscat u lid-Dipartiment tal-li qed iwieġbu l-mistoqsijiet ta' min iħaddem u jindirizzaw it-talbiet u l-approvazzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.